Jiddispjaċini li f'dan il-pajjiż f'industrija daqstant b'saħħitha ma kellniex qafas regolatorju li jiżgura li meta wieħed ser iqatta ser iħaffer ma' ġenb il-ġirien li qegħdin għall-kwitt ta' darhom ma jsirux b'mod obbligatorju pereżempju investigazzjonijiet jekk hux blat jekk hux ħamrija taħt id-dar ta' ma' ġenbhom. Dawn issa minnhom obbligatorji. Iva issa ħajżdiedu ftit l-ispejjeż u żdiedu ftit l-ispejjeż, però kemm hu aktar importanti li wieħed jgħid finkella. Dan kien kliem il-Ministru Ian Borch wara li waqgħu 3 binjiet bi Sweet City ta' kostruzzjoni u wara li kien xpruna suppost riforma tal-bini u l-kostruzzjoni forma ta' avviż legali. Permezz ta' messaġġ fuq Facebook, Ian Borch kien ftaħar li kellu jkun dan il-gvern li jirregola s-settur tal-kostruzzjoni kif xieraq, iżda fir-realtà bosta kienu dawk li saħħu li din kienet riforma maġla u aktar entitajiet ikkonfermaw dan meta tnejn li għadda tilfet ħajjita traġikament Miriam Pace meta waqgħet ir-residenza tagħha li biswita kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni. Waqt il-programm Net Live, aktar personalitajiet komplew jikkonfermaw li dan l-avviż legali kellu nuqqasijiet kbar. Jikkummenta l-professur Andrew Azzopardi, dekan fl-Università ta' Malta. Ma niflaħx nisma' aktar fuqhom dawn, ġifieri dawn saru gimmick and then easy way out. Jien tafx naħseb li għandna nwaqfu kollox, minn bini ta' ċin sa bini ta' 20,000 solar li qed intella ma' kullum kien. Inwaqfu kollox jekk irridu nuru li verament interessana minn dawk l-erwieħ li qegħdin fil-periklu li nistgħu nkunu jiena u inti wkoll li mmutu għaliex xi ċuċ jiddeċiedi jibni bini bla kont ta' xejn. Inwaqfu kollox. U qabel ma nsibu tarf ta' dis-sitwazzjoni teħdinni x-xahar, teħdinni x-sena, ma nkomplux. Għaliex ma nafux għal-fejn għadha l-bini, ma nafux, għax kuku nafu, ma nagħmluhiex. Tikkummenta Estrid Vella mill-laqda fl-imkien għall-ambjent aħjar. Mossi legali u ngħidilhom mossi, għax il-liġi, ir-reviżjoni tal-liġi ħarġet f'ċerti affarijiet għar milli kienet. Dak huwa l-iskandlu. Kieku legal notice ta' iżjed saħħa, speċjalment fejn jidħol l-iskavar. Il-legal notice dajjef il-parti fejn jidħol l-iskavar. Kieku għamluha kif suppost, kif aħna u ħafna qaqdiet oħrajn issuġġerejna, kapaċi dik il-povra bniedma għadha ħajja sal-lum. F'Net Live ipparteċipa wkoll il-perit Edgar Rosigno. L-aħħar regolament kif ħarġu saddew xi toqba ma fetħu erboħra. Punti validi anke dwar il-mod kif qed isir il-bini f'pajjiżna. Bini, illum nindubda kawx 200 binnej bil-licenza. Xiġri, għaw 1000 bini qed jinbena, ngħid 1000, u bennej ħafna inqas reġistrati, u li jżid bennej biex hu l-permess tal-bjerow jiffirmalu s-siju, ħuħ, nannu bil-permess ta' fil-pratika il-bennej li qed jibni mhuwiex license, mhuwiex regolat mill-liġi. Bjarow qed ifalli, jew m'għandniex falla. Bjarow mhux qed jagħmel xogħlu kif inhu inti jagħmel, m'għandux riżorsi biex jagħmelhom, m'għandux il-fondi biex jagħmelhom. Fil-passat, il-Ministru Ian Borch kien stqarr il-Building Regulation Office għandhom nuqqas ta' riżorsi umani għall-ammont ta' bini li għaddej f'Malta, iżda sal-lum il-Gvern għadu m'għamel xejn dwar dan. Wieħed jgħid finkella